Il-kumpanija Nylon Knitting għaddejja bi proġett ta' 6 miljun u 200,000 euro biex tkompli ssaħħaħ il-manifattura tal-prodotti tagħha f'pajjiżna filwaqt li żżomm il-217 impjegat tagħha. Dan wara li f'xi żmien din l-istess kumpanija kienet neħħiet diversi ħaddiema li kienu fuq kuntratt. Ħabret dan il-gazzetta kulħadd li tinnota kif dan l-investimenti segwi investimenti mill-lunari oħra bħal ta' Dellaru u Crane Currency li jikkonfermaw li s-settur tal-manifattura reġa' sejjer tajjeb u eventwalment jista' jimpjega aktar nies. Il-kumpanija Nylon Knitting ilha f'pajjiżna minn ftit wara l-indipendenza u llum tbieħ prodotti madwar id-dinja u involuta fil-produzzjoni ta' drab għall-użu industrijali kif ukoll bħala komponent ewlieni fil-ħrieqi ta' trabi. Parti minn dan l-investiment ta' 6.2 miljun euro jikkonsisti minn dipartiment ġdid tal-irfinar bl-Ingliż Finishing Department bilan li din il-kumpanija tibda tesporta l-prodotti tagħha direttament. Kollox dan id-dipartiment ġie jiswa 4 miljun euro. L-investiment li għamel parti minn proġett li jiswi iktar minn 6 miljun euro mistenni jitlesta fl-2018.